Partitarji Nazzjonali Listi jinsabu urtati għad-dikjarazzjoni serja li jagħmel Matthew Caruana Galizia iben Defni Caruana Galizia dwar il-kap tal-Oppożizzjoni Adrien D'Elia. F'post fuq Facebook, Caruana Galizia implika li nies qrib ħafna tal-kap Nazzjonalista setgħu kienu involuti fil-qtil ta' ommu. Fost dawn semma lill-ex raġel ta' oħt Simon Busuttil li fil-kampanja qatt mexxija tal-Partit Nazzjonalista ħadem għal Adrien D'Elia. Dawn id-dikjarazzjoni saru ftit tas-sigħat wara li D'Elia attenda għal protesta li saret fil-belt organizzata minn nies qrib l-ex-kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Madan ukollu, il-preżenza ta' D'Elia ma kienitx milquha tant li Caruana Galizia qal li D'Elia attenda biex jaħsel ir-reputazzjoni tiegħu fosthom mill-akkużi li għamlet ommu kont rieħ fil-ġimgħat qabel inqatlet. Ir-reazzjonijiet għall-insinwazzjonijiet ta' Caruana Galizia kienu bosta, waqt li n-nies ta' D'Elia ħarġu jakkużawh bħala persuna ingrata. Nies qrib Busuttil qalu li D'Elia għandu jwarrab mit-tmexxija tal-partit. Id-diskussjoni bdiet baqba' ukoll fi gruppi magħluqa fuq Facebook ta' Partitarji Nazzjonalisti fosthom il-kanvażer ta' D'Elia Ċensu Borġ magħruf bħala Ċensu l-Iswed u ibnu. F'messaġġ minnhom jingħad oqogħdu morru l-protesti ħalli taqlaw il-grazzi. Il-Partit Nazzjonalista ma jmissux jassoċja ruħu mal-imbarazz, b'referenza ċara għal Ben Caruana Galizia. Fil-konverzazzjoni daħlu wkoll nies bħal Richard Muscat li qal li huma il-belt biex isostni l-preżenza ta' Adrien D'Elia. Partitarju ieħor qal li jekk hemm xi tebgħa fuq D'Elia trid titneħħa għax lanqas pass wieħed il quddiem mhu se jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Persuna oħra qalet li anke hi qed tistenna li t-tifel ta' Defni Caruana Galizia jissostanzja l-allegazzjoni tser jissim li jagħmel fuq Adrien D'Elia. Dażjer Borġ, it-tifel ta' Ċensu l-Iswed, qal li jiddispjaċih li ma marx għall-protesta u appella biex lil ta' Defni Caruana Galizia iħalluhom weħidhom għax ma ħaqhomx appoġġ. Partitarju ieħor Nazzjonalista kellu kritika ħarxa l-ex-kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Isma' minn Simon Hej u mur il-protesta araxx tieħu, waqt li persuna oħra fissret lil dawk li marru l-protesta bħala ċwieċ. Qalthilhom biex ma jaqgħux aktar għan-nasba tan-nies ta' Simon Busuttil u jekk Caruana Galizia jrid ġustizzja, imur hu, familtu u jieħu lil Simon and Company.